Il-wib tal-Grupp Parlamentari Nazzjonalista David Aġus kien skomdu għall-aħħar meta mistoqsi dwar George Pulicino u Tonio Fenech. Fil-Partit Nazzjonalista għaddejjin sforzi biex iż-żewġ ex-ministri ma jitħallewx jikkontestaw. Il-ħadd il-ġurnal kulħadd irrapporta li Simon Busuttilu ta' madwaru qed iqisu lil Pulicino u Fenech bħala l-wiċċ l-antik tal-Partit Nazzjonalista u għalhekk f'elezzjoni oħra jista' jgħaddi mingħajrhom. Mistoqsi dwar dan David Aġus ma rridx jikkummenta u fl-ebda mument ma li sen kelma ta' appoġġ għal sħabu fil-grupp parlamentari. Kif taf m'għandix taqsam ma' dan is-suġġett deċiżjoni ħodha l-partit u mhux fil-kompitu tiegħi żgur li inwieġeb dik id-domanda. Mistoqsi jekk hu għandux opinjoni, Aġus qal li għandu ħafna opinjonijiet, iżda dwarhom ma qal xejn. Għandi ħafna opinjonijiet, però dak l-opinjonijiet mhux għal din il-press conference. Ir-responsabilità tad-deċiżjoni biex Pulicino u Fenech jitħallew barra mistennija tintefa' fuq il-Kummissjoni li tagħżel il-kandidati tal-Partit Nazzjonalista immexxija mill-eks Kummissarju Ewropew Joe Borg. Kemm Pulicino u anki Fenech kienu fiċ-ċentru ta' kontroversji kbar fil-pajjiż, anki saħansitra ta' rapporti ta' nuqqas ta' governanza taħt il-ministeri rispettivi tagħhom. Jispikaw ir-rapporti tal-Awditur Ġenerali dwar il-Waster fil-każ ta' Pulicino u dak dwar l-Enemalta fil-każ ta' Fenech.